L-ewwel qari. Qari miktib tal-profeta Eżajja. Ifirħu lil Ġerusalemm, tennew biha, intom il-koll ħbib tagħha. Aqbżu bil-ferħ intom il-koll li qsamtu swit il-qalb magħha. Hekk intom terdew u tixbgħu minn sider il-faraġġ tagħha. Terdew u titgħaxqu mis-sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej? Arani. Se nifrex fuq għaslim bħal xmara. U bħal xmara tfur il-ġit tal-ġnus. U intom terdow, u fuq id-dirajn tintrafu. U jżelu bikom fuq l-irkobtejn. Palma għom tfarraċ l-bina, ek jena nfarraċ l-kom, u f'Ġerusalemm titfarġu. Taraw u tifraħ qalbkom, u għadamkom bħal ħaxix iħaddar. U jarfu fil-qaddejja tiegħu qit il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Psalm responsorjali. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla, kemm int tal-biża' femilek. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew, araw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu foss il-bnedmin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Bidda lill-baħar fart nixfa. Għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara. Għalhekk nifirħu bih. U jsaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Ejjew, isimgħu u ngħidilkom, intom il-kolli tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi t-tieba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. It-tina qari. Eluq tal-ittra ta' San Pawl Apostol Galatin. Ħuti, ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu, li bih id-dinja imsalba għalija u jiena għad-dinja. Għaliex biċ-ċirkonċiżjoni jew mingħajra? Xejn ma hemm ta' sewi? Ħlif il-ħolqien ġdid. U dawk kollha li jimxu fuq din ir-regola, is-slim u l-ħanina fuqhom, u wkoll fuq Iżrael ta' Alla. Millum il-quddiem ħadd m'għandu iħabbatni iżjed, jien inġib f'ġismi il-marki ta' Kristu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ħuti. Amen. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2-2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmorru. U qalilhom il-ħsad huwa kbir, mal-ħaddiema ftit. Jitolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pup. Teħdux magħkom labut, laħorġa u lanqas qriq, u fit-triq issemmu l-ħadd. Fid-dar fejn teħlu, l-ewwel għidu islim il-din id-dar. U jekk fiha jkun hemm min ħobb islim, jistrih is-slim tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu xorbu milli jkollhom huma. Għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħux idduru minn familja għall-oħra. F'kull bett li fija tmorru u jilqgħukom, kulu dak li għadulkom quddiemkom. Fejn l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Imma l-bett li fija tiħtlu u ma jilqgħukomx,
oħorġu fil-pjazzetz tagħha u jgħidu sattrab ta' beltkom infarfru minn ma' riġlejna u nħallu ħalikom. Imma kunu għafu dan, is-saltna ta' Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. It-tnejn u sebgħin reġgħu lura ferħana jgħidu Mulej, ix-xjatin ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek? Hu qalilhom, Iva, jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Ma dana kollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirti jgħodu għalikom, imma ifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smewiet. Il-kelma tan-mulej.